Ġezmar Baldakino u għad-direttur informazzjoni l-ġdid tal-Partit Nazjonalista. Ħabbar dan il-Partit Nazjonalista f-istqarrija. Ġezmar Baldakino għandu 39 sena diplomat fil-marketing digitali u l-fotografija u għandu 20 sena esperjenza fis-settur tal-ġurnalizmu, il-komunikazzjoni u relazzjonijiet pubbliċi. Huwa ħadem f'diversi kmamar tal-aħbarijiet fostom Net News, RTK u Newsbook blaħar kariga tijaw tkun dik ta' deputat editur tal-gazzetta ta', ta nartahat il-lum. Ġes marbalda kino kiseb esperienza fil-komunikazzjoni politika meta ħadem fl uffiċċju ta' relazzjonijiet Pubbliċi tal-eks ministru għal-ġustizja id-dialogu soċjali u l-familja Chris Said, kif ukoll fl uffiċċju tal-komunikazzjoni tal-membri parlamentari Ewropej Teris Komodini Kakija u Francis Zami Demek. Il-Partit Nazzjonalista fl-Istqarrija awgura lil Ġesmar Baldacchino għal kariga ġdida tiegħu u sellem lil David Bonello li rriżenja minn din il-kariga għal raġunijiet personali. Il-kariga ta' ġezmar Baldacchino titħol fis-seħħ mill-ħamsa ta' frar li ġej.